Don't just feel it in my heart. Don't just feel it in my heart. No, I feel it in my bones. I feel it in my bones. Yeah, and I know L-ugwaljanza, il-mobilità soċjali, il-ġustizzja soċjali. It-tlet prinċipji tal-moviment tagħna li flimkien mal-għaqda nazzjonali jagħmluna gburin li aħna Maltin u gburin li aħna Ewropej. L-ugwaljanza għaliex inħossu li kulħadd għandu jkollu l-istess opportunitajiet jekk hux mara jew raġel, jekk hux minaħa jew oħra tal-pajjiż, jekk hux senjur jew fqir. Il-mobilità soċjali għaliex irridu li wliedna jimxu l-qudiem aktar milli rnexxejna aħna u qed noħolqu middle class ġdida għalihom. Il-ġustizzja soċjali għaliex għalina mhux aċċettabbli li min jaqalura ninseħ warajna iżda rridu ngħinuh u jekk hemm bżonn inġorruh magħna wkoll. Dawn huma il-valuri li għamluna soċjalisti, li għamluna progressivi, li għamluna Maltin u jagħmluna Ewropej. Diġà għandna prova ta' kemm din l-attitudni tista' tmexxina il-qudiem bħala poplu. Kull darba li ħsibna u ħdimna bħala poplu wieħed għamilna tibdiliet kbar storikament. Anke reċentement, fis-snin li dal-moviment ilu fdat bit-tmexxija ta' dan il-pajjiż. Ħdimna bi pjan. Pjan li tajtuh il-ħajja intom Maltin u għawċin biżla li ta' kuljum toħorġu taħdmu għalikom, għal-familja, imma wkoll għal-pajjiżna li tant għandkom għal-qalbkom. Bħala poplu u bi pjan ħadna fidejna pajjiż li kien b'deficit u fi ftit ta' snin ġibnieh pajjiż b'surplus, mhux bl-awsterità, iżda bitkabbir. Għalhekk aħna pro-business, għaliex aħna pro-xogħol. Sibna entitajiet nazzjonali f'xifer falliment u llum niftaħru li dawn jagħmlu l-qlieħ. Bdejna mmexxu pajjiż li kien lura fil-lista ta' drittijiet ċivili u ġibnieh l-ewwel fejn illum ħadd ieħor jikkopja lilna u mhux aħna nikkopjaw lil ħadd ieħor. Writna faqar li qed jiżdied minn gvern li qed jiġħad li l-faqar jeżisti. Illum diġà neħħejna mill-faqar 2 minn kull 3 persuni li sibnihom hekk. F'6 snin biss. Iżda mhux se nistrieħu sakemm inneħħu lill-aħħar persuna mill-faqar. Pajjiż li qed jokrob għall-opportunitajiet tax-xogħol bdilnieh f'pajjiż li spiċċa jfittex il-ħaddiema biex ilaħqu mal-postijiet tax-xogħol. Ġejna fdati b'pajjiż li kellu pensjonijiet iffriżati għal 25 sena u li l-pensjonanti raddejnilhom il-fiduċja li tawna bżieda fil-pensjonijiet għal sena wara l-oħra għal 6 snin sħaħ u ma ħadnielhom xejn lura l-pensjonanti tagħna. U kif għedtilhom lill-pensjonanti nerġa' ntennilhom tajniekom ħafna imma mhuwa xejn daqskemm għadna rridu ntukom.
ħadna pajjiż li kien ifriża l-paga minima għal deċenji u ġibnieh pajjiż li mhux biss żied il-paga minima imma daħħal sistema fejn l-ebda tfajla, l-ebda ġuvni ma tista' tibqa' aktar minn sena waħda fuq il-paga minima. U l-ħaddiem mhux talli ma żidnilux it-taxxi, mhux talli ma żidnilux il-kontijiet, talli nibatulu ċekk id-dar u ngħidulu grazzi tax-xogħol tiegħek x'ma niċċelebraħx jum il-ħaddiem. Għaliex dan gvern li jagħmel ġustizzja. Iżda mhux biss bil-flus li qed intuhom lill-ħaddiema, iżda wkoll b'xi ħaġa aktar prezzjuża, il-ħin. Wara li kellna gvern li seraq il-festi pubbliċi, aħna konna il-moviment li bdejna nroddu lura ftit dawn il-festi biex il-familji igawdu aktar lil xulxin. Sistema tas-saħħa mifnija bil-mediċini out of stock u nies fil-kuriduri jistennew, dilnija f'waħda fejn nużaw l-aqwa teknoloġiji u l-mediċini wasluhom sad-djar tan-nies. Kull bidla li għamilnija Malta f'qalbna, bil-Maltin u l-Awċin f'qalbna. L-istess ħsieb mhux se nifqu nimbuttaw il-bidla u għalhekk inġeddet l-istedina biex tkomplu tappoġġjaw lil dan li hu wieħed mill-aktar gvernijiet riformisti fis-storja ta' pajjiżna. Magħna tafu fejn wasaltu. Magħna tafu x'inhuma l-isfidi. Magħna tafu fejn sejrin. Ma ħadd ieħor hemm il-baħħ. Il-viżjoni tagħna għażmien li ġej issa affokata fuq 3 pilastri: l-infrastruttura, l-inklużjoni u l-innovazzjoni. Ħadd ieħor jipprova jgħidilkom li n-nisa u l-irġiel tagħna huma l-agħar fl-Ewropa. Aħna naħdmu biex inkunu l-aqwa, nibqgħu l-aqwa u nsiru anke aqwa. Ħadd ieħor jenfasizza li m'għandniex riżorsi. Jien nemmen li għandna l-aqwa riżorsa. Għandna lilkom il-ħila tagħkom tal-poplu Malti u Awċin. Poplu li flimkien kapaċi nelbu l-isfidi u nobdluhom f'opportunitajiet. Mhux hekk qed nagħmlu f'ħafna oqsma marbuta mal-infrastruttura ta' dan il-pajjiż. It-toroq huma biss eżempju wieħed u dak li forsi wieħed jara mal-ewwel. Qed naħdmu fuq proġetti li qatt ma nħolmu qabel bħal dak enormi fil-Marsa jew oħrajn li ħadd ma kien jaħseb li setgħu jsiru bħal link permanenti bejn Għawdex u Malta. Iżda wkoll ħdimna fuq proġetti li għalkemm jidhru aktar sempliċi xorta baqgħu ma sarux fi kwarta seklu. Bħal dak li permezz tiegħu nagħmlu t-toroq kollha tal-pajjiż fuq medda ta' 7 snin. Proġett li jagħmel id-differenza fil-ħajja tal-familji u tan-negozji Maltin u Awċin. U wara snin twal fejn il-gvern ma kellux flus x'investi fil-housing soċjali u prova jillipazza bi proġetti iżolati, aħna llum qed nagħmlu l-akbar proġett ta' housing soċjali f'40 sena f'dan il-pajjiż. 110 miljun euro bejn fondi taċ-ċittadinanza b'investiment u oħrajn li qed ninvestuhom fi 38 sit madwar il-pajjiż fejn ser jkollna sissa 1000 u kważi 200 appartament ġdid ta' housing soċjali u fi żmien li ġej
se nkunu f'pożizzjoni li nħabbru li dawn l-1200 appartament saħansitra ħankunu qegħdin inżidu fuqhom ħbib tiegħi. Hekk nafu aħna li bil-għaqal naħdmu għal ħafna u mhux għal ftit. Għax għandna il-pols tal-poplu f'idejna. Nafu min sejjer tajjeb, imma ħsiebna f'min jaqa' lura. Għax dan huwa gvern illi ma jinsa lil ħadd. Bħalma ma nsejniex lil dawk li għadhom jibdew il-ħajja u m'għandhomx l-ewwel 10% biex jħallsu għall proprjetà tagħhom. Ennihom mhux biss b'self soċjali, imma anke b'servizzi notarili b'xejn. Kif għenna u qed ngħinu anke lil dawk li fi stadju mhux daqstant bikri f'ħajjithom għaddew minn esperjenzi li jpoġġuhom fuq pressjoni, inkluż fejn jgħixu. Għalhekk l-iskema tal-equity sharing fejn min għandu aktar minn ċerta età u ma jasalx sabiex jingħata loan minn bank biex jikollu daru, se nkunu qed ngħinuh billi nagħmlu tajjeb li ma' programm se nħabbru dal-waqt fil-jiem li ġejjin wara li approvajnieh mill-kabinett. Dan kollu iżda nistgħu nagħmluh għaliex ġibna fuq saqajja l-ekonomija tal-pajjiż. Għax biex tqassam il-ġid l-ewwel trid toħolqu il-ġid ħbib tiegħi. U aħna mhux biss dawwarna lil dal-pajjiż mi wieħed li jitlef il-flus għal wieħed li llum jagħmel il-flus, iżda qed inħallsu id-djun ta' qabilna u nagħtu lill-poplu mingħajr ma noħdulu xejn u ġibnieh pajjiż li jfaddal għal dawk li ġejjin ta' warajna. Fil-passat qalulna id-dejn iħallsuh uliedna u uliedna. Aħna dawk l-ulied. U dak id-dejn li ħallewna veru qed inħallsuh. Iżda kontrarju għal ta' qabilna lill-uliedna mhux dejn se ħallulhom flus u ġid x'jinvestu. Għaliex irridu il-ġid għal ġenerazzjonijiet tal-futur. Għalhekk ukoll nistgħu naħsbu fil-progress soċjali u fil-kwalità tal-ħajja li ngħinu lil min qed iħossu mhux qed ilaħħaq mal-pass tal-progress. L-om li sa 8 snin ilu kienet tinkwieta kif se tħallas il-kont tad-dawl, illum tinkwieta li trid aktar postijiet fejn tieħu tfal jilagħbu. Dak il-ġenitur li sa ftit ta' snin ilu kellu l-ispiża taċ-child care li issa ġib xejn, u mbagħad tal-van tal-iskola li issa ġib xejn, u mbagħad tal-miżati tal-eżamijiet li issa ġew b'xejn ukoll. Issa qed jaħseb ġustament kif se jgħaddi aktar ħin ta' kwalità ma' uliedu. U dmirna hu li nwieġbu għal dawn il-prioritajiet ġodda tal-familji Maltin u Għawċin. Ħdimna aħna biex wasalna sawn bħala soċjetà. U mhux se nkunu aħna li nagħmlu l-iżball li ma napprezzawx l-aspirazzjonijiet ġodda ta' soċjetà li qiegħda tinbidel. Dan huwa s-sabiħ tal-isfidi tal-mobilità soċjali. Għax jekk fl-imoddi kien hemm min jippretendi il-grazzi tal-ftit li jagħmel, jien nifhem li l-ħafna li wettaqna ma kien xejn ħlief dmirna. U għalhekk li se jkollna wieħed mill-akbar investimenti fi spazji miftuħa u ta' rikreazzjoni għal familji li qatra dan il-pajjiż ġenerazzjoni sħiħa. Għamilna għażla. Art li stajna ħadna l-svilupp, ħadni għalura u senatuwa lin-nies fil-ġimgħat li ġejjin. Għax daqskemm hija importanti li ddur ir-rota tal-ekonomija, hija importanti l-kwalità tal-ħajja tal-familji. Din konna nafuha minn dejjem. Iżda llum il-pajjiż għandu biex jieħu deċiżjoni bħal din.
li bħal kollox għandha prezz. Prezz li lesti u għandna biex inħallsuh. Inħallsuh ukoll għax nafu li hemm prospetti sbieħ anke foqsma li bħala pajjiż irridu nitlu fihom għall-ewwel darba. L-istituzzjonijiet edukattivi tagħna, aħna u l-investituri li ħarsu lejn Malta l-koll nafu li dan il-pajjiż jista' jkun il-pajjiż benniena tal-innovazzjoni. Parti oħra mill-qabża l-qudiem, innovazzjoni f'kull settur biex il-motur ekonomiku iżomm ir-ritmu tat trasformazzjoni li għaddejjin bih. Irridu ngħinu lin-negozji tagħna biex jitlu foqsma ġodda u bħala gvern nurruhom li jekk ikunu lesti jitlu għat-teknoloġiji tal-lum u ta' bħal l-intelligenza artifiċjali, l-automazzjoni, il-blockchain, min għandna se jsibu spalla minnu fih. Il-ħaddiema Maltin ma jibżawx mill-futur. Hekk kif l-Ewropa m'għandix tibża mill-futur. Issa l-istedina hija mill-xiet lilkom. Jekk intom żgħażagħ tħarġu u studjaw. Jekk intom akbar fl-età susu wara wliedkom u n-neputijiet biex jifhmu se sejjer il-pajjiż. Għax irriduhom ikunu minn tal-ewwel li jieħdu ċans ġdid, kull ċans ġdid li se joħloq pajjiżna. Lil ħaddiema fl-oqsma tradizzjonali nagħmilhom kuraġġ li jekk huma jirkbu din il-mewġa ta' innovazzjoni jkunu jistgħu anke jtejbu aktar il-kondizzjonijiet tagħhom, jtejbu l-livell tal-għajxin tagħhom u ta' familthom. Aħna mhux se nitilqukom għarrieħkom, imma se nkunu hemm biex ngħinukom. U l-innovazzjoni mhix biss laboratorji, hija l-arti, hija l-kultura ta' madwarna. Duru madwarkom hawn u taraw li qatt f'daqs dawn is-snin ma investejna daqstant fil-kultura. Żidna l-aċċess għat-tfal u l-pensjonanti għax irridu li l-arti u l-kultura titgawda minn kulħadd f'pajjiżna. Investejna fl-artisti, tajnijhom u se nibqgħu intuhom għal-legat ta' Valletta 2018. Il-ċensura li ħalla ħaddieħor neħħejnija wkoll għax fejn tidħol l-innovazzjoni aħna ma rridux ktajjen marbutin ma' saqajn l-artisti. U jekk hux programmer, jekk hux artist tradizzjonali, aħna rridu narawhom jimirħu u jimxu l-qudiem kemm jifilħu. Ħbib tiegħi, biex nilħu l-għanijiet li qed impoġġu qudiemna għandna bżonn lil kulħadd. Għalhekk ir-riforma biex inżidu l-ugwaljanza u aktar rappreżentanza tan-nisa f'kull livell fil-Parlament u lil hemm minnu. Irridu nibdew minn hemm biex ikonna verament tmexxijiet foqsma differenti li jirriflettu s-soċjetà kollha, mhix riforma faċli. Se nippruvaw nagħmlu u se nagħmlu f'leġislatura dak li ma sarx f'70 sena sħaħ. Infakkarkom biss kemm il-darba kien hemm ipprova jbeżżana. Mhux se mmur lura 47 sen ilu meta tajna l-vot lin-nisa. Immur lura ftit ta' snin ilu meta daħħalna dritt li wieħed jista' jieħu ċans ieħor fl-imqabba. Id-divorzju x'ma qalulniex. L-istess għamilna meta daħħalna l-equal marriage, iż-żwieġ indaqs, id-dritt li kulħadd jiżżewweġ lil min jħobb. Jew meta ġejna biex indaħlu liġijiet biex aktar familji jkollhom ulied. Beżżaw, beżżawkom. Anzi, ippruvaw ibeżżawkom għaliex aħna ma bżajniex u maħniex se nibżaw. Minna u daħħalna l-bidla fi żmien daqstant malajr. Illum nirrealizzaw li l-min ma kienx tagħmillu differenza f'ħajtu dik il-bidla baqa' għaddej. Fil-waqt li dawk li kienu tolqothom dew jgħixu ħajja aktar kuntenta. Għaliex l-inklużjoni ġib il-kuntentizza. Fir-riforma għall-ugwaljanza se nkunu qed immorru pass aktar. Se naraw li s-soċjetà tagħna tkun rappreżentata fl-ogħla istituzzjoni tal-pajjiż
b'mod li tirrifletti n-nisa u l-irġiel tas-soċjetà tagħna. Se naraw li bintek, in-neputija tiegħek ikollhom l-istess opportunitajiet ta' sħabhom is-subien u l-istess drittijiet, l-istess paga, l-istess ċans ta' promozzjoni u li tavvanza fil-karriera. Dawn tal-aħħar jaqbel magħhom kulħadd. Iżda ma naslux għalihom jekk ma narawx li kulħadd ikun rappreżentat b'mod ġust. Dan kollu li semmejtu huwa xhieda ta' kemm tagħna u l-partit, il-moviment li jħaddan il-valuri Ewropej. Għaliex l-Ewropa mhux titkellem dwarha trid, iżda tgħixha. L-Unjoni Ewropea l-qofol tagħha mhux il-burokrazija, imma l-għanijiet li twaqqfet għalihom. Id-dialogu, il-paċi, it-tolleranza, ir-rispett lejn xulxin u rrieda li f'dinja globalizzata nikkompetu bħala kontinent biex inkunu fosta quddiem. Bħallu 15-il sena ilu pajjiżna sieħeb fl-Unjoni Ewropea u tul dawn is-snin u lejna li minn din is-sħubija nistgħu nagħmlu suċċess jekk inkunu determinati aħna li nagħmlu suċċess. Nagħmlu suċċess billi immexxu bl-eżempju u bl-azzjoni. Irridu mmexxu wkoll f'dak l-oqsma li qedtilkom li rriduhom ta' priorità għażmin li ġej. L-infrastruttura, l-innovazzjoni, l-inklużjoni. Tkun inutli tfaħħar lil ta' qablek dwar kemm ħadmu biex Malta tissieħeb fl-Unjoni Ewropea, jekk illum tbeżza b'dawk li kienu deskritti bħala l-akbar vantaġġi ta' sħubija. Inutli tilaba tal-Ewropew jekk illum tipprova tbeżza bil-barranin u tiżra l-mibeda lejn min mhux Malti. Għalulna fqajna lil Malta bil-barranin. Tafu biex fqajnija lil Malta? Bix-xogħol u bil-ġid fqajnija lil Malta. Dawn il-messaġġi ta' ħaddieħor huma messaġġi simili wisq għal tal-lemin estrem u lilna mhux se jbeżżawna, anzi iħeġġuna aktar għax nafu fejn tħabbat qalb il-Maltin. Our heart is in the right place. Malta's heart is in the right place, bibtiegħi. Inutli ixxejjer il-bandiera tal-istilel jekk minflok it-tolleranza tippromuovi il-ġudizzju l-kundanna u ma taħdimx biex kulħadd jgħix ħajja deċenti. Illum pajjiżna parti minn familja aktar minn qatt qabel. Id-differenza li jekk sa dewż deċenji ilu konna nħarsu il-barra għall-opportunitajiet, illum għandna lil ħaddieħor li ħares lejna. U aħna dan ma jbeżżanix għax aħna li ġibna l-ħelsin ta' pajjiżna nifhmu li l-ħelsin mhux iżolament. Id-differenza hi li fil-waqt li sa 20 sena ilu kulħadd kien jitkellem dwar kemm għandna bżonn l-Ewropa biex inġibu l-flus, illum id-diskussjoni daret jekk birnix wisq biex nibqgħu bl-istess flus li nġibu mill-Ewropa. Flus li ħan innegozjaw għalihom, imma kif dejjem għedt jien nippreferi pajjiżi għani u jgħin lil ħaddieħor milli fqir u jkollu bżonn il-karità ta' ħaddieħor. Fuq kollox, min m'għandux fiduċja f'pajjiżu bil-fors iwarrab il-valuri tal-proġett Ewropew biex tagħmel suċċess mill-isħubija trid tkun temmen f'pajjiżek u mhux tgħid lil nisa u l-irġiel Maltin huma l-agħar fl-Ewropa. Mal-mejda, mal-mexxejja sħabi fil-Kunsill, fid-diskussjonijiet mal-Kummissjoni Ewropea, mal-Partit Soċjalista Ewropew dejjem sibt nies li lesti jisimgħu x'għandu x'jgħid pajjiżna. Kien hemm mumenti fejn kellna nispjegaw aktar
Għax min uħud fl-oppożizzjoni kien hemm min ipprova jpinġi stampa li intom tafu li mhix reali. Kien hemm min għax iġib il-poter qabel il-pajjiż ipprova jxerret il-falsità dwar dak li intom tafu li mhux qed jiġri f'pajjiżna. Ippruvaw jpinġu stampa li ma teżistix u m'għandhomx kelma waħda tajba xi jgħidu dwar il-poplu tagħna. Iżda illum kulħadd jaf li Malta huwa sieħeb Ewropew importanti. Għalhekk il-ħabib tagħna Franz Timmermans jinsab hawnhekk magħna illum. Jien nagħtih il-kelma tiegħi illi fina se jsir gvern progressiv li jaħdem biex jitejjeb id-drittijiet u l-għajxin tan-nies kollha tal-pajjiż kollu u tal-Ewropa kollha u se nkunu ta' appoġġ għalih bħala President tal-Kummissjoni Ewropea. L-istess kif se jsib l-appoġġ mill-membri parlamentari Ewropej tagħna kemm jinkburi li l-konsistenza u s-serjetà fil-mod ta' kif nagħmlu l-affarijiet jitfgħu għal kollox fil-ġenb li aħna l-iżgħar fost il-pajjiżi tal-Unjoni Ewropea jew l-inqas li għandna membri. Għandna l-kredenzjali biex insibu soluzzjonijiet anke fuq livell Ewropew biex nibdlu l-ħajja ta' dawk kollha li jgħixu fl-Unjoni Ewropea. Għamilnija meta affaċċjati bl-isfida tal-immigrazzjoni fejn fittxejna bilanċ bejn l-interess nazzjonali u d-dinjità umana. Għax pajjiż ma jistax jagħti każ waħda u l-injora l-oħra. Biex għamilna hekk ikkonvinċejna pajjiżi oħra jerfgħu biċċa mill-peace li xi minn daqqiet seta' ma kienx tagħhom. Biex bekk salvajna l-ħajjiet fil-waqt li ma tabbejniex b'mod li ma nifilħux għalih. Qed nippreżentalkom ħbib tiegħi tim eċċezzjonali ta' 14 il-kandidat biex inkomplu niksbu r-riżultati Malta u fl-Ewropa. Għaliex Malta f'qalbna mhix għajta ta' iżolament, iżda għajta Ewropea. Għandna tim ta' kandidati li nniġijaw magħhom u mpoġġi ismi taħt kull waħda u wieħed minnhom. Maltin u Għawċin li qed jagħtu dak kollu li jafu biex fil-5 snin li ġejjin ikollna rappreżentanti li jżommu lil Malta f'qalbhom dejjem u kull ħin. Għax hekk nkunu qegħdin inżommu lilkom f'qalbna, nkunu qegħdin naħdmu għal Ewropa progressiva u soċjali. Tant jafu li mxew ħażin magħkom u ma' Malta ħaddieħor li ppruvaw saħansitra jħarbu l-ġudizzju tagħkom u biex jagħmlu hekk ippruvaw jiċċaħdu eluf minnkom id-dritt tal-vot. L-aktar lilkom li ġejjin min-naħa t'isfel tal-pajjiż u lil-Għawċin ma ridux li toħorġu tivvotaw. Riedu li ma jagħtukomx għażla fl-elezzjonijiet tal-kunsilli lokali bit-tama li ma jkunx hemm bżonn elezzjoni fil-Kunsill u mbagħad tibqgħu id-dar ukoll għal elezzjonijiet tal-Parlament Ewropew. Iridu li 130,000 ruħ minnkom fit-23 lokalità ma toħorġux tivvotaw. Aħna naħdmu biex kull waħda u wieħed minnkom mill-anzjani sa' żgħażagħ ta' 16-il sena li ħajivvotaw l-ewwel darba jkunu jistgħu jivvotaw. Jien ċert illi d-deċiżjoni dwar jekk ħatħallux lil ħaddieħor tgħaddi tiegħu u tibqgħu id-dar jew le, ir-risposta se tuwa fil-25 ta' Mejju li ġej. Lil min ipprova jċaħħad id-dritt tal-vot inweġbuh fil-25 ta' Mejju li ġej.
Għalhekk ippreżentajna tim b'saħħtu ta' kważi 400 kandidat minn kull qasam tal-ħajja. Anzjani, żgħażagħ, nisa, irġiel, nies ta' esperjenza, persuni b'disabilità, kunsilliera preżenti, nies ġodda. Għaliex aħna ma nilagħbux bid-demokrazija. Ma nilagħbux għax ma nibżawx bil-ġudizzju tal-poplu. Ma nilagħbux għax aħna l-moviment li ta' il-vot 16 u ma jkienx se jkun parti mill-ebda skema biex iż-żgħażagħ ta' 16-il sena jkunu mċaħda minn dan il-vot. Laqqas irridu b'tali mod li jkun hemm xi nies min-naħa ta' fuq jew min-naħa t'isfel tal-pajjiż li jkunu mċaħda mid-dritt tal-vot. Għalhekk l-għażla hija ċara. L-għażla fil-25 ta' Mejju li ġej hija bejn min joħloq ix-xogħol u min jiżra l-firda. L-għażla fil-25 ta' Mejju li ġej hija bejn min joffri t-tama u min jitkellem dwar il-biża'. L-għażla fil-25 ta' Mejju li ġej hija bejn min jemmen fl-inklużjoni u min irid l-iżolament. L-għażla fil-25 ta' Mejju li ġej hija dwar min jaħdem għall-imħabba u bl-imħabba u min jaħdem blejra. U għaliex lil Malta u għawdex inħobbuhom ngħidilkom ukoll l-għażla fil-25 ta' Mejju li ġej hija bejn Joseph Muscat u Adrian Delija. Għalhekk ejja nkunu flimkien f'din il-prova oħra illi qed jitlobna l-poplu Malti u Awċi dal-appuntament ieħor mal-istorja ta' pajjiżna għaliex ħbieb tiegħi ejja nerġgħu nkunu protagonisti u mhux spettaturi, ejja nkunu flimkien bħala Malta tagħna lkoll li qed tgħix l-aqwa żmien għaliex għawdex huwa f'qalbna, iż-żgħażagħ huma f'qalbna, il-pensjonanti huma f'qalbna, il-middle class hija f'qalbna, il-ħaddiema huma f'qalbna, il-familji huma f'qalbna, l-Ewropa hija f'qalbna, imma fuq kollox Malta hija f'qalbna. Il-Prim Ministru tal-Maltin u l-Awċin kollha, Joseph Muscat. Malta f'qalbna, imma Joseph f'qalbna wkoll. So many people just walk in and out your life. I trade a couple hundred just to get some Nirringrazzjaw time back lill-Prim to Ministru fight. tal-Maltin u l-Awċin kollha, Joseph Muscat bix-xira nilqgħu magħna wkoll is-Sinjura Michelle Muscat. Saying, oh, how do you know? I don't just feel it in my heart. Don't just feel it in my heart. No, I feel it in my bones. I feel it in my bones. L-ewwel ta' Mejju 2019. It cuts deep down through your chest into your soul. That's how you know. Prim Ministru Joseph Muscat, Sinjura Michelle, grazzi tal-ħidma tagħkom b'risq il-pajjiż, b'risq il-Maltin u l-Awċin kollha. Malta f'qalbna u l-innu nazzjonali huwa f'qalbna. Il-mument illi flimkien inkantaw u nsellmu lil pajjiżna. Malta f'qalbna, l-innu nazzjonali.